tasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqawkom għall-episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Illum ħejjejna programm ieħor interessanti mill-lat etimoloġiku u se nitkellmu fuq żewġ kelmiet li ġibnihom mill-Ingliż u daħlu fil-lingwa bil-mod ta' kif il-Maltin semgħuhom u interpretawhom. Dawn huma l-kelmiet bajla u skrun. Fl-ewwel parti tal-programm, George Farrugia se jagħtina tarif dwar l-etimoloġija ta' bajla u bis-saħħa ta' eżempji differenti se jfehmna wkoll il-proċess ta' kif twildet il-kelma. Fit-tieni parti tal-programm, Giusy Gatt imbagħad se jkompli jibni fuq l-ispjega ta' George Farrugia u jispjegalna fuq in-nisel tal-kelma skrun. Il-mod ta' kif żviluppa l-Malti matul iż-żmien kien frott ta' ħafna ħakmiet li kienu jitkellmu l-lingwa tagħhom. Uħud mill-kliem li ħadna mill-lingwa tal-kolonizzaturi tagħna ħallejnieh l-istess. Iżda kliem ieħor ġarrab bidliet fil-pronunzja tiegħu. Ngħidu aħna f'xi vokali jew konsonanti li nbidlulhom il-pożizzjoni tagħhom, jew għax naqqasna jew żidna xi vokali jew konsonanti oħra. Sforz kemm is-sens tas-smigħ kultant jaf iqarraq bina. Jew għax affiġna l-kelma b'mod ta' sew goff tant li bil-kemm tibqa' tintaraf. Tkun qisha qalab daqtejn tajba f'logħba boxing meta l-wiċċ jiġi sfrakassat, iżda taħt il-qoxra mfarka tiegħu xorta waħda tibqa' tara l-istess persuna u l-lingwa hekk ġrala. Matul iż-żmien, in-nies li sawruha ma kinux in-nies ta' skola li kienu joqogħdu bil-pinna u l-klamar biex kollox ikun eżatt, iżda ommijietna u missierietna kienu jinterpretaw il-lingwa permezz tas-smigħ u dak li kienu midħla tiegħu diġà. Illum, għax ħafna minna nafu l-iskola, nitbismu meta nirrealizzaw kif affiġna kliem bħal spaction minn inspection chamber, requia materna minn requiem maternum, xi caps over minn shock absorbers, jew kif semmejna fi programmi preċedenti il-furmarija minn infermerija, jew ċisk minn checks. Tlaqna nisimgħu lil George Farrugia jkellimna dwar l-etimoloġija tal-kelma bajla. Aktar tard imbagħad naqsam magħkom lista ta' kliem u postijiet popolari li huma xhieda ta' kif niesna applikaw il-lingwa tagħhom tas-smigħ u mhux il-lingwa eżatta tal-ħakkiem. Bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Daqet mota Il-kelma bajla bil-plural bajli u bajliet tfisser kontenitur kbir tal-metall li jintuża normalment biex jitalla l-ilma fih u li x'aktar joħroġ il-fwar minnu u b'dan il-fwar ħafna drabi jiġifieri jintuża wkoll bħala mezz ta' enerġija ħalli jitħaddem mekkaniżmu ieħor. Il-bajla tista' tfisser ukoll illum qed jużawha bħala kelma għal magna magna moderna li jużawha il-furnara biex ilewtu l-aġna fiha. Ġifieri normalment kienu jużaw magna tal-injam biex jaħadmu din l-aġna ħalli jkunu jistgħu jagħmlu l-ħobs, illum għandhom din il-magna moderna wkoll qed jgħidula il-bajla biex jaħadmu din l-aġna tal-ħobs ħalli jkunu jistgħu jagħmlu l-ħobs. Il-bajla tista' tfisser ukoll dik li bl-Ingliż tissejjaħ mixer. Dik li forsi l-aktar li narawha aħna fit-torof li tkun fuq dawn it-trakkijiet il-kbar dejjem iddur u li fiha jitfgħu materjal bħal siment, ramel, ilma, żrar biex minn dan il-materjal jagħmlu il-konkos. Issa, x'fiha interessanti din il-kelma bajla mill-lat lingwistiku. Hawnhekk iridu mmorru daqsxejn lura għall-perjodu Ingliż, lura l-istorja għall-perjodu Ingliż, meta nafu li l-Maltin ma kinux jafu sew din il-lingwa, l-Ingliż tajjeb, u inqas kienu jitkellmuha u inqas jaqrawha. Allura il-kliem mill-Ingliż kien jidħol fil-Malti permezz ta' smigħ. Kif kienu jisimgħu il-kelma il-Maltin u jinterpretaw din il-kelma mill-mekkaniżmu lingwistiku tal-uniku lingwa li kienu jafu tal-Malti. Mela, huma aħna għadna fil-bidu li bajla ġejja mill-kelma boiler. Imma l-Ingliżi ma jippronunzjawx il-kelma bħala boiler, aħna ngħidu boiler għax nitkellmu varjetà ta' Ingliż Malti ngħidula. Tajjeb, ma jfissirx li hija xi varjetà ħażina, ma hija Ingliż li nitkellmu aħna il-Maltin, il-maġġoranza tagħna Maltin. Issa fl-ewwel perjodu ta' dan il-kuntatt mal-Ingliż, il-Maltin kif għadna laqas kienu jafu kif tinkiteb il-kelma, il-kuntatt kien limitat. Allura kien jisimgħu sempliċement il-kelma kif jippronunzjawha bl-Ingliż boiler, jisek fit-tarf għandek it-tarf ta' u l-Maltin din il-boiler spiċċat
bajla. Il-ħoss fit-tarf interpretawh bħala A. Ġifieri il-kelma sabet reżistenza ngħidula, reżistenza fuq żewġ livelli. Għandek il-livell ta' ħoss, il-ħoss qiegħed jinbidel minn bojl għal bajla, tinstema' ċar A fil-Malti, u anke fuq livell morfoloġiku, il-forma tal-kelma. Aħna il-Malti bħala il-sin semitiku l mimli forom tal-verbi, forom tal-nomi, forom tal-partiċipi, għandna ħafna nomi li għandhom din il-forma. Konsonanti, vokali, żewġ konsonanti u vokali fl-aħħar. Tajjeb, b'żewġ sillabi u bl-aċċent jaqa' fuq l-ewwel sillaba. Bħal meta ngħidlek bitħa, bħal meta ngħidlek bajda, u ma semgħu bojla u spiċċat bajla. Ġifieri sabet reżistenza dil-kelma biex daħlet fil-Malti fuq żewġ livelli tal-inqas, fuq il-livell tal-ħoss u fuq il-livell tal-forma tagħha. Tajjeb, ngħidu li dan mhuwiex xi proċess ġdid fil-Malti jew xi proċess rari. Proċess ta' dan il-poplu monolingwi li kien jipprova jinterpreta ħsejjes li qed jisma'. Eżempju oħrajn ngħidu aħna l-kelma skuna fil-Malti li fl-Ingliż hija skuna, tajjeb għandek dak l-istess ħoss ta' bajla fl-aħħar, tajjeb, u jgħid Ingliż ma jippronunzjajlekx schooner bħalna l-Maltin, tajjeb, kienu jisimgħu skuna u spiċċat skuna. Tajjeb ngħidu li kelma bħal pereżempju computer illum, fl-Ingliż dan il-kliem schooner, computer u boiler kollu għandu l-istess ħoss fl-aħħar, tajjeb, li kieku computer daħlet f'dan iż-żminijiet bħal bajla li konna ngħidu kompjuta. Imma bħal bajla u bħal skuna, imma il-fatt li llum nafu l-Ingliż, nafu naraw il-kelma miktuba dik li ER tal-aħħar aħna b'din il-varjetà ta' Ingliż Malti nippronunzjawha ER u alluna ngħidulu computer. Biswit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda Kif wedkom l-ewwel, issa nixtieq naqsam magħkom xi eżempji li bħal bajla, skuna u serkin daħlu fil-Malti sforz il-mod innoċenti ta' kif missirijiet ninterpretawh. Ħanibda billi nsemmi 3 postijiet jew inħawi f'pajjiżna. Żgur li ġieli smajtu b'Putirjal il-Belt u min jaf kemm il-darba ddejtu minn taħt id-daħla ta' dan il-bieb li nbena fi żmien il-Grammastru De Paul. Jirnexxielkom tiddeċifraw minn fejn ġej dan l-isem? Ħanajdilkom. Putirjal ġejja minn Porta Reale, jiġifieri bieb irjali, propju minħabba li hi daħla prinċipali u majestuża. Fil-Belt ukoll insibu d-Duwi Balli, bil-varjanti Duwa Balli jew saħansitra Diju Balli li jinsab fin-naħa t'isfel tal-Belt bejn Triq il-Funtana u Triq San Giuseppe. Mhijiex sorpriża għalija li dan l-isem għandu aktar minn varjant wieħed għax dan juri li mhux kulħadd kien jisma' l-isem bl-istess mod. L-isem Duwa Balli ġej minn Duwe Palle, jiġifieri żewġ balal. Nafu dan għax fi żmien l-Ordni ta' San Ġwan, Triq San Nikola kien jisimha Strada Duwe Palle u fi żmien il-Franċiżi Rue du Ball, jiġifieri Triq iż-żewġ balal. Żona oħra f'Malta li ġarbet bidliet simili in-naħa ta' Flerdeli qrib Santa Venera. Sforz kemm il-Maltin ma kinux midħla ta' ċerti ħsejjes u aċċenti, dlonk femuha Furdulis, jew ġieli anke smajt Fjurdulis. U biex żgur ikolli l-barka tagħkom, ħanagħlaq bil-kelma bezzjoni li ġejja mit-Taljan benedizzjone. Għadni nismagħha f'xi familji meta l-uliet ikunu se joħorġu minn darhom u jitolbu lil ommhom biex tberikhom. B'dawn l-eżempji xtaqt nuri kif kliem twil, kliem baċċent jew ħsejjes strambija lil sin il-kellim tal-lingwa spiċċa biex ġie adattat b'mod aktar faċli ħalli jsibuha eħfef meta jlisnuh u kif ngħidu bil-Malti idurilhom sewwa lil sienhom. Tlaqna nisimgħu l-aħħar parti tal-programm. B'Ġużi Gat jaqsam magħna tarif fuq il-kelma scroon u naraw ftit dik l-enne finali minn fejn daħlet. Biswit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda Aħna nafu li t-Taljani meta jitkellmu l-Ingliż jisibu ħafna kliem stramp fil-sienhom għaliex l-Ingliż għandu ħafna konsonanti fil-lingwa, speċjalment kliem li jispiċċaw b'konsonanti fil-waqt li t-Taljani jieħdu gost li kull kelma tispiċċa b'xi vokali, sewa ħadd instema' jisbaħ u magħruf li meta jitkellmu l-Ingliż iżidu ħafna vokali għal xejn it-Taljani. Aħna maħniex hekk, aħna bil-kontra, aħna neliminaw il-vokali, naf pereżempju kif ikollok kollega fuq ix-xogħol kun jommu Bonello, pereżempju kulħadd Bonell jgħidu mur għand Bonell, jew saqsi l-Bonell, pereżempju kelma jkella l-kunjom paċe, sir paċ.
Sewa? Issa, mhux biss hekk, imma meta jkollna kelma li tispiċċa b'vokali, speċjalment tkun vokali barranija lu maħtufa. Tinstema stramba fil-sina, l-iktar eżempju ċaru huwa il-kulur blu. Sewa? Illum ngħidu blu għax issa sofistikati ħafna, ma missirietna meta kien nisimgħu kelma blu kienu jdawruha blun. Sewa? U di tanti importanti. Illum pereżempju għadna nużawha għal vorja naħsbu għana sofistikati u blu ngħiduha wkoll. Ma pereżempju inti tajt xtrajt miż bluna, pereżempju, ma tantx għandek mod ieħor kif tgħidha, sewa? Ma tantx tgħid xtrajt miż blu, sewa? Xtrajt miż bluna, u għandi ħafna omos bluni. Sewa, issa, kelma oħra Maltija illi ġrala hekk, idi nara, x'aktar xi il-Maltin f'kuntest marittimu naħseb jiena, it-tarzna, pereżempju. Wara li spiċċaw il-vapuri tal-qluħ u il-vapuri bida kollhom magna u l-magna tgħid xi ħaġa biex iddawwar fl-ilma sewa, dawn raw a ship's screw. Din għandek tista' jekk tiggooglija ship's screw itielek għal vorja l-kelma propeller iktar aċċettata llum imma a ship's screw tintuża. Sewa, ġifieri il-Maltin raw l-iskru tal-vapur l-ewwel darba m'għandix dubju jiena u bl-aktar mod naturali bħal minn blu għamlu blun, minn skru għamlu skrun. Sewa, issa, tantu hekk li meta ħadu dil-kelma x'aħna ma kenniex kelma għal dak l-apparat u daħlet sewwa fil-lingwa Maltija, meta raw issa aeroplan, sewa li kollu skont il-moħħ Malti xi ħaġa simili u da ħafna drabi kollu iktar minn skrun wieħed, daħlet il-kelma skrejjen. Sewa tant kemm l-iskrun, is-salenna tal-iskrun hi importanti, sewa il-plural daħal skejjen. Issa kellna l-kelma skuna, pereżempju qabel, u l-plural huwa skejjen. Minn barra l-iskola huwa skejjel, xkora huwa xkejjer, sewa ġifieri storja huwa stejjer, jiġifieri konna tagħna f'tagħna hawnhekk meta għamilna l-iskrejjen. Din illi aħna nisselfu kelma barranija u nagħmluha tagħna nawġuha u nagħmlu l-plural, i gustusa ħafna, pereżempju għandna l-famuża kitla, pereżempju, kitla mill-Ingliż ħadnija wkoll, kettle, sewa, u ġiet ktili bħala plural minn għadu ma ktili tgħid, mhux kitliet, sewa. Jiġifieri huwa proċess dan li jsir komdu ħafna fil-lingwa. Ngħidu aħna jekk hemm kelma televiżjoni, ngħidu aħna. Hija ovvja li hemm il-Latin u l-allura Taljan għandu iktar dritt talija sewa, imma xi ħadd jgħid television minflok. Dak kemm xi ħadd qed jagħmel żball, le mhux kemm television u kemm televiżjoni qed ngħinu ma tajbin, imma il-lingwa qed iddawwar il-biċċa skont il-mod ta' kif tħossha hi. Jiġifieri meta lingwa inkluż il-Malti jissellef kelma oħra li mixtiequ minn xi ħadd jawwiġha fil-sienu biex tkun komda għalih u anki forsi tija tifsira tikka differenti mill-istat oriġinali tagħha, dak huwa sinjal ieħor li l-lingwa għadha ħajja u tipproduċi. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija